Il-Kunsilli Lokali f'Malta tkissru taħt gvernijiet nazzjonalisti. Kliem is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo f'konferenza tal-aħbarijiet fejn flimkien mal-Ministru Owen Bonnici reaġixxa l-fatt li Chris Said ma refax ir-responsabilità wara li kien imċanfar mill-Awditur Ġenerali għall-intħil fil-fondi tal-Kunsilli Lokali mill-2008 sal-2013. Intħil f'deċiżjonijiet li suppost kellu jieħu boards tal-evalwazzjoni u mhux Said. Wara studju mill-Awditur Ġenerali rriżulta kif Chris Said iffavorixxa kunsilli lokali nazzjonalisti fejn jitlu fondi għal proġetti fil-lokalitajiet l-iktar dawk tat-toroq. Fi kliem ieħor kien hemm kunsilli lokali li taħt gvernijiet nazzjonalisti marru aħjar minn oħrajn. Tefa' kriżi finanzjarja kbira ta' dejn ta' aktar minn 23 miljun euro meta taqadhom kollha flimkien u meta ġielet dan il-gvern waħda mill-ewwel miżuri li li naqsu id-dejn mill-Kunsill Lokali u nagħmlu l-Kunsilli Lokali verament biex jaħdmu fl-interess tan-nies tal-lokalità imma mhux fl-interess ta' xi ħud mill-politiċi. Chris Said irritalja għaċ-ċanfira li qala mill-Awditur Ġenerali u ċaħad dawn il-konklużjonijiet. Issa minflok jerfa' responsabilità politika, Said qed ikompli jaħsel idejh mill-fatti. Skont il-Ministru Owen Bonnici l-uniku persuna li qed temmen il-Chris Said huwa Simon Busuttil. L-istess Simon Busuttil li b'mod kontinwu jippriedka favur governanza ġusta u trasparenza. Iżda għal darb'oħra qed ifalli milli jipprattika dak li jippriedka. Aġir li jista' jkollu konsegwenzi kemm xejn koroħ fuq Busuttil. U jekk irid jagħti lil Chris Said mela dan mhuwiex il-bniedem li jippriedka l-onestà fil-politika, il-good governance li jekk jitlgħu il-qasam tal-politika se jsir aħjar u iktar b'saħħtu u naħseb illi il-kredibilità ta' Simon Busuttil anke b'dan il-każ diġà kellu każijiet qabel imma b'dan il-każ kompli tissammar iktar l-isfel.